4 artijiet li jinsabu f'żona ta' żviluppu li kieku fuqhom jistgħu jinbnew madwar 30 blokka ta' appartamenti se jkunu qed jinbidlu fi spazji miftuħa u ħodor għal familji bħala parti minn weda oħra mwettqa mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta Flimkien. Ħabbar dan il-Prim Ministru Roberta Bela f'konferenza tal-aħbarijiet l-4 filgħodu fejn sostna l-bżonn ta' dawn it-tip ta' spazji fih dan żoni urbani. Il-Prim Ministru semma kif huwa kien ta' kelma li f'din il-leġislatura se jkollna l-akbar proġetti ta' spazji miftuħa bl-ispazji se jkunu fil-lokalitajiet ta' Ħalluqa, Ħallija, San Ġiljan u Ħalkirkop u li se jtejbu ħajjet madwar 7,000 familja. Fil-fatt fil-waqt li l-weda elettorali tajt li għandhom jingħataw 20,000 metru kwadru lin-nies għad-Gawdija, dawn l-4 artijiet ikopru madwar 8,000 metru kwadru ta' art. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif meta beda l-eżerċizzju brabta ma' dawn il-proġetti kien hemm ukoll element ta' xettiċiżmu xhieda tal-bidla fil-mentalità li hija meħtieġa. Kien hemm elementi ta' pożittività, però kellek ukoll element ta' xettiċiżmu. Xettiċiżmu li mbagħad anka waqt li kont qed nitkellem ma' min wera dan l-element urini kemm hija importanti li jkollna l-bidla fil-mentalità. Dr. Bela tem jgħid kif proġetti ta' din ix-xorta jridu jsiru parti mit-tessut soċjali ta' pajjiżna sabiex ikollna Malta isbaħ. Qed inżommu mal-kelma li tajna lill-poplu Awċi u Malti biex uliedna u l-ġenituri tagħna il-koll kemm aħna ngħixu f'Malta isbaħ. Ġi spjegat kif Ħalluqa dan il-proġett se jsir fi triq Mikelanġ Sapjano fejn żona tal-iżvilupp għal 5 sulari ta' bini issa se tinbidel fi 3,400 metru kwadru ta' spazju aħdar għal familji. F'Ħalkirkop fi triq Nerik Mizzi żona ta' żvilupp għal 5 sulari ta' bini se tinbidel fi spazju miftuħ ta' 1,100 metru kwadru. F'Ħallija fi triq Merino 700 metru kwadru ta' spazju miftuħ se jieħu post dak li seta' jkun żvilupp għal 4 sulari ta' bini u f'San Ġiljan proġett f'ta' ġorni se jara żoni tal-iżvilupp għal binjiet differenti tinbidel f'2,300 metru kwadru sabiex titgawda mill-familji tal-madwar. Minnaħa tagħha l-Ministru għall-Enerġija, l-Ambjent u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli spjegat kif fil-waqt li tlestew diversi ġonna qed isir ix-xogħol fuq oħrajn ukoll. Dan kif l-Aġenzija Project Green qed taħdem favur aktar idejat innovattivi għal aktar effiċjenza fl-użu tal-enerġija u l-ilma, is-sostenibilità fil-materjal użat u l-manutenzjoni ta' dawn l-ispazji. Hija elenkat ukoll l-importanza tal-kollaborazzjoni mas-settur privat fil-waqt li sostniet li dawn il-proġetti qed isiru id fit mal-kunsilli lokali u b'konsultazzjoni ma' dawk li jgħixu fl-inħawi. Qegħdin nitkellmu dwar aktar minn 2,300 metru kwadru li setet faċilment timbena u li minflok issa din naraw li nagħmluha ġnien, li nagħmluha park kemm jista' jkun naturali. U allura qed inkomplu nuru bil-fatti propju illum kif dan il-gvern qed jaħdem għal lokalitajiet aħjar u qed jaħdem għal futur aktar sostenibbli għal komunitajiet u għal lokalitajiet kollha f'pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mill-artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi spjega kif dawn l-artijiet kellhom valur fis-suq li qarreb l-20 miljun euro. U għatem jgħid l-awtorità għall-artijiet hija impenja li tidentifika aktar artijiet ta' din ix-xorta sabiex tintlaħaq il-mira fissata fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista favur 20,000 metru kwadru ta' art fi spazji miftuħa. Il-valur tagħhom se jitqies mill-fatt li dawn se jsiru artijiet aċċessibbli għal kulħadd, artijiet illi permezz tagħhom wieħed jista' ikollu spazju ta' rekreazzjoni fil-qalba ta' spazji urbani, iżda li fuq kollox illi fil-waqt illi f'pajjiżna ikollna żvilupp sostenibbli, ikollna spazji illi jtejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies.